Niġu issa l-investiment fl-isport. Sur President, il-Gvern huwa impenjat li jkompli jsaħħa l-infrastruttura sabiex l-atleti tagħna jiksbu r-riżultati tajbin. Għalhekk se jissuktaw it-tħejjiet frabta max-xogħol fuq il-pixxina indoor fil-kumpless tal-isport tal-Kottonera sabiex l-isport akwatiku jieħu l-ispinta li jeħtieġ sabiex ikompli jżid mas-suċċessi ta' dawn l-aħħar snin. Il-Gvern irid li mhux biss iżid l-ispazji miftuħa fejn jirrikiraw ruħhom il-familji, speċjalment it-tfal, iżda l-ispazji eżistenti jinżammu tajjeb. Fis-snin li għaddew, federazzjonijiet ta' sportivi nazzjonali investew f'postijiet simili u għaddewhom lill-kunsilli lokali. Sfortunatament, għal raġunijiet differenti, numru minn dawn l-open spaces u pitches ma ġewx miżmuma tajjeb u llum waħda minnhom, illum uħud minnhom ma jistgħux jintużaw bl-aħjar mod jew saħansitra huma postijiet fejn weġġew it-tfal. Sport Malta identifikat 18 il-post simili fi 15 il-lokalità madwar Malta u Għawdex. Il-Gvern se jimbarka fi programm ta' sentejn li matulhom dawn l-open spaces u pitches se jsiru mill-ġdid b'investiment ta' 600,000 euro. Wara l-sena li għaddiet rajna l-ewwel applikazzjonijiet ta' Id-diskors sabiex jikkummerċjalizzaw il-faċilitajiet tagħhom matul is-sena li ġejja huwa mistenni li nibdew naraw il-frott ta' liġi li konna għaddejna biex għaqdi sportivi, speċjalment klabs tal-futbol, ikunu jistgħu jagħmlu qabża għal professjonaliżmu. Kif diġà għamel fil-passat, il-Gvern se jkompli jħarrax il-ġlieda kontra il-korruzzjoni fl-isport. Wara li daħlet il-liġi kontra l-korruzzjoni fl-isport, issa l-Gvern se jwaqqaf korp għall-integrità tal-isport. Din għandha taħdem id fit mal-Assoċjazzjonijiet Sportivi Nazzjonali, mal-Pulizija u mal-Awtorità Maltija tal-Lob sabiex ikompli jkollna l-isport Malti nadif mill-qerq kif ukoll jeduka t-tfal biex jikbru f'ambjent ta' sport nadif u integru. Flimkien mal-Maltese Olympic Committee ser tkun qed tiġi mfassla strateġija nazzjonali għall-isport għal 10 snin li ġejjin. Nemmnu bisħieħ li r-riżultati tal-atleti tagħna ġabu f'dan l-aħħar snin jistgħu u għandhom jitjiebu u għalhekk din l-istrateġija mhux ser tkun immirata biss lejn it-tkabbir ta' partiċipanti fl-isport iżda il-kisba ta' rebħ u midalji f'kull dixxilpina sportiva possibbli. Fil-manifestazzjonijiet sportivi internazzjonali kbar.